f'ħajtek id-differenza li għamlet it-thalidomide? Jintwelid webbed fingers. Kienu jesperimentaw fuq Kienu in-nies. jesperimentaw fuq in-nies, kienu jesperimentaw fuq in-nisa, fuq in-nies diżabbli. Imma il-politiċi tagħna fil-1962 kienu jafu Kienet diskussa open fil-Parlament. Il-Ministru tal-Inklużjoni ħabbret fil-Parlament li ħatati 3 miljoni for thalidomide survivors. Il-Gvern qassam miljun biss. Mela tlaqna. Mela qabel ma nibda llum nixtieq narraf li din hija storja kbira, hija skandlu kbir. U hija inġustizzja illi ilha għaddejja 60 sena, ġifieri din storja li hija storja twila. Nistqar li jien pjuttost anzjus u nittama illi ħaramel biċċa xogħol tajba illi bil-mod il-mod permezz tal-mistieden li għandi miegħi li huwa survivor ta' din l-istorja. Ngħidilkom din l-istorja sew. Skandu ta' thalidomide, forsi ġieli smajtu dwarha, illum se nitħattu dwar dan l-iskandlu ma' xatt li huwa survivor b'mod li ħanifhmu eżatt il-gravità u l-oxxenità illi sar ma' dawn in-nies. Mela, qabel ma nibda hemm numru ta' azjendi li jgħinuna biex daw l-istejjer aħna nkunu nistgħu nkomplu wasluhomkom. Dawn huma l-Browns, l-ISS, nirringrazzja lil Maple, grazzi l-Alberta, l-Garmin, l-Istretta, il-personfinanceTool.com, 9986-6425 u għan-numru ta' Derek Meets, kif ukoll grazzi lil Business Labs. Jekk tixtiequ tkunu ta' appoġġ għal dan il-proġett ta' media ħielsa u indipendenti, nħeġġiġkom biex anka tkunu magħna hawnhekk, tingħaqdu siru Patreons, patreon.com/John Mallija. Ara tlaqna issa il-podcast tiegħi ma' Anatol Baldacchino. Għamilt ħafna riċerka, però nsejt nistaqsi mistoqsija waħda importanti. Anatole jew Anatol? Tinkiteb Anatole, però Anatol jgħiduli. Anatol. Anatol, yes. Mi fejn jiġi tal-isem? Anatole huwa French name, huwa isem Franċiż. Anatole minnaħa tal-Eastern countries, Anatoli imbagħad. Għandu xi sinifikat partikolari. Skont il-Latin it's sunrise. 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 Mela, anke hemm waħda li semmija malaj, din hija storja kbira, storja ta' 60 sena. Storja li għamlet ħafna ħsara u li jiri li nisma lemmu law, ftit ħsejjes, ftit dettalji, però qatt ma smajt l-istorja kollha. Dal-għodu kelli il-privileġġ ninsir naf lilek. U inti ktib ktieb ukoll u din hija ħajtek. U hija ħajtek għax inti wieħed minn dawk in-nies li din l-istorja kbira affettwat b'mod serju ħafna. Tista' ittina spiega, għanzi forsi turina l-effetti ta' thalidomide. X'kienu fuqek, u mbagħad ittina spiega ta' thalidomide x'inhi. X'inhi. Grazzi ħafna tal-introduzzjoni, grazzi tal-istedina u ħadd pjaċir ħafna ġifieri anke nitkellmu flimkien u niftħu fuq is-suġġett li kif għadt inti tajjeb ħafna huwa suġġett vast u skandalus kemm Malta u kemm barra minn Malta. Thalidomide mhix tidinta jiena, la stidnuha il-familjari tiegħi. Thalidomide ġiet imposta fuqna, ngħidu hekk. Thalidomide kienet drak, kienet tingħata għal ħafna Marta ngħidu hekk, anzjetà, morning sickness, problemi ta' ċiklu tan-nisa ġifieri.
Jinsit li anka għall-irqat, per eżempju, kienu jgħidu ma tkunx tista' torqod. Kienet kalmant ukoll kalmant, it was a wonder drug, ġifieri tmur għand it-tabib u isma' għandek xi ħaġa, isma' għandek di wonder drug. Bħal meta ngħidu llum l-aspirina jew Panadol isma' għal diversi kondizzjoni. Però bil-preskrizzjonijiet iktar wiesa terġa' mill-Panadol, ġifieri il-Panadol ma jtulekx biex torqod għall-ansjetà, tranquilizer, pain relief. Wara l-gwerra ġifieri kien hemm ħafna dak li jissejjaħ il-post-war depressions, ġifieri kien hemm ħafna depressjonijiet u mart mentali għajmin ta' wara l-gwerra. Talidomide daħlet eżatt fis-suq kommerċjali ġifieri biex tindirizza din il-problema ġdida ngħidu hekk ta' wara l-gwerra. Ġifieri kellhom suq il-manufacturers kellhom suq kienu tiġafu x'suq għandhom ġifieri qudiemhom. I mean dik li timbutta l-manufacturers imorrux għal prodott jew le. Għalfejn iskandaluża? Enta użajt il-kelma skandaluża. X'hemm skandalus dwar it-talidomide? Ifhimni, skandalus jien ngħidilha mhix tal-iskandlu li għamlet biss, naħseb kif oriġinarjament, kif oriġinat, huwa wkoll skandalus. I mean, if you go back to World War II. Dwar l-istorja ta' talidomide, ħanitkellmu dwarha ħafna fil-fatt. Nix nkun naf, però f'ħajtek id-differenza li għamlet it-talidomide. F'ħajti, fimni, jina meta kelli 6 snin, ommi darba minnhom rajta konfuża, ġifi fil-li kont nilab u ma' sħabi barra, għanna konna nqogħdu Marsa Ħamruna, faċċata ħamru. U hemmhekk ma kienux tant jgħaddu karozzi dak iż-żmien nilabu barra ġifieri. U niftakar dħaltu nsib l-ommi inkwetata d-dar ġifieri, restless hekk. Isma' rrid ngħidlek xi ħaġa, mal-bank ta' Ċina qalt li isma' qalt li inti il-problema li għandek f'idejk ġifieri dik ikkaġunata xi nħadd id-drak kienu jgħidula tad-dardik dak iż-żmien. Tista' turina waħda fuq dik il-kamera il-problema li għandek? Jiena twelid tista' tollihom naqra ħdejjer mikrofon. Jien twelid webbed fingers, ġifieri, jew twelid. Spjega webbed fingers? Webbed fingers ġifieri daw kienu maqudin ma' xulxin. U mbagħad rridu jagħmlu l-operation biex jifirduhom f'subajja u jkolli biex ninżdied fil-flexibility tiegħi nkun nista' dana. Kelli operazzjoni ta' sentej u kelli operazzjoni oħra ta' 6 snin. Biex imbagħad jiġu biex tkun tista' tiffunzjona. Biex nikun nista' nifunzjona, għax ma stajtx nifunzjona kif twelidt. Mela, interrompejtek, kont qed tgħidli meta ġiet il-mama tiegħek? Għart li kienet ħadita, għart li didda tardir, għart li timorru għand it-tabib li tajjela. Talbitu ir-raġuni biex jgħidilha fimni dixini dil-pillola fimbat wara li twilittin fimni twilet rat f'bajnejha x'ġara u ma ġarax għajmin. Kienet marret fil-bidu fuq ħabba l-ansjetà u tal-pillola. Waqt li kienet ila. Waqt li kienet ila, ġif kienet għadha bidu ħafna. Ħadet ftit, fortunatament, ngħidu hekk, ħadet ftit, dak iż-żmien anke l-pilloli kienu jaqsmuhom ġifieri biex. U marret lura għartlu sma għartlu l-effetti tad-dardira dom hemmhekk mhix tinħossni sew, jiena tqila wkoll. U kif għartlu li tqila dak il-1964 meta aħna ġejna ġifieri Malta indipendenti. Qabel ġifieri, qabel Malta indipendenti kont pregnant bi ommi. U daqbad jgħajjat it-tabib magħha, alla jien ma kontx naf li inti tqila. Għallax ma konċ inti jomlok. Et nitħaq ġifieri l-lum imma mhix tad-daħ ġifieri dak fil-verità xi tħoss? Fil-verità xi tħoss? It was anger, I mean anger, għax jisek meta xi ħadd ikkundizzjonalek ħajtek u fil-bidu ġifieri ta' twelid tiegħek da ġifieri mhix għandek iż-żmien u xi ħadd ikkundizzjonalek ħajtek, twelidtek mingħajr ma tkellimt inti.
u kondizjonaw il-ħajja tommi u kollu, ġifieri, I mean. Meta twilit din il-problema f'idejk, ommok indunat li kienet talidomajd Yes, kienet marret tajlu, infatti. Marret tajlu. U meta kellek 6 snin u kont qed tilab uġiet ommok u kienet anzjuża għaltlek, dawn l-affarijiet li għaltlek. Dik l-ewwel darba li qalet lilek? L-ewwel darba li uffiċjali jena jgħidu hekk li bħal speċi affrontatni. Sa dak iż-żmien kienet tajlek? Dak iż-żmien imma dak iż-żmien fimni qabel 6 snin jisak ma tantx kont taf li qed tgħix min tilab dana ma tkun. Ma kellekx il-mistoqsija. 6 snin jisa dik le kont diħel għall-operazzjoni. Kont diħel nagħmel l-operazzjoni ta' 6 snin. U kont diħel nagħmel l-operazzjoni u jisa bidew umu affarijiet ittifhem dak iż-żmien. Per każu ċertu stigmas tabu sajmin isma' ħallewni laqas l-operazzjoni qabel il-preċett, ħallewni nagħmel preċett biex nieħu ritratt bil-ktieb dak iż-żmien, tifhem? Tagħmel preċett. Biex meta mbagħad nagħmel l-operazzjoni wara biex ma biex ikolli l-faxex f'idejja ma nidirx il-preċett li għamilt il-faxex u kollox, tifhem nider ma jiġix tajjeb ir-ritratt tajmin, tifhem. Allura ommi hemmhekk isa naħseb x'naħseb, ġifieri il-gilt kien il-gilt fuqha kien ilu għaddej għax ommi ġifieri meta twilidt u mbagħad wara it-tabib by the way kien qalla. Għalfejn kienet tħossha guilty? Guilty. Ma kienx taf ommok li datali domaj li għamel. Ommi dejjem kienet taf li les għax hu baqgħet jgħajjat magħha u kien qalla jiena kieku kont naf li tqila ma kontx intielek. Ma kellix tort? Le ma kellix tort imma il-guilt hemm tkun ġifieri I mean. Tista' tispjega naqra lill-udjenza. Għax inti għandek din il-kondizzjoni, però i taffetwa tista' toqtlok fil-verità, anke hemm ħafna miscarriages minħabba fiha. Tista' spjega naqra x'tib ta' ħsara għamlet li talidomajd fl-istorja tagħha. Il-talidomajd taffetwa kull parti tal-ġisem. Il-talidomajd hekk toħodha l-ewwel 3 xhur, talidomajd first of all, it's an abortive drug. Drug abortiva. Ġifieri jekk illum nitkellmu fuq l-abort. Diġà kellna abortion pills fil-50ijiet u s-sittinijiet għaw Malta. Ma li kienu juhdu apposta biex jagħmlu l-abort le. Le, ma kienux jafu. Sa 61 ma kienux jafu. Sewa. It-talidomajt hekk l-om toħodha l-ewwel 3 xhur, ġifieri jkunu jifforma l-għadam l-iskenetru, tifhem. Hemmhekk ikollok physical outward disability, ġifieri jew short limbs, short hands, short legs, tifhem, xaqaf visibli minn barra. Mbagħad kienu jtuha wkoll at delivery stage dak iż-żmien biex l-om meta tkun tagħmel delivery. Itwila biex tikkalma bħala kalmant. U hemmhekk kien joħloq problemi oħra, ġifieri kien joħloq problemi ta' congenital heart disease, problemi fil-circulation tal-fetu, ġifieri, kienet toħloq problemi oħra. Kienet taffettwa kollox, I mean. U kemm kienet komuni li tuħu talidomajd u kollok? Sorry, ninterrompik, l-stillbirths, inti ġifieri, iċ-chances kienu anka fil-ewwel 3 xhur, kien hemm kull tablet waħda ta' 50 milligrams, kellek 50% chance li t-tarbija stillbirth. Ma kull pinnola li tieħu? Ma kellek 50% chance. 50 milligrams of tablet. Nafu kemm qatlet talidomajd? Worldwide ir-rapporti mondjali 100,000 mejtin worldwide. Stillbirths ġifieri. Ikunu stillbirths, jew affettwati miscarriages, dawk li kienu ngħidu hekk uffiċjali għax dawk li kienu jitwildu mbagħad. U Malta naraw daw in-numri? Jiena mill-istħarriġ li domt 9 snin fuq u ġifieri u kelli tħalt anke fl-annual health reports, dak kienet taffettwa jgħidulu anti-angiogenesis, ġifieri lack of blood vessel formation, ġifieri t-tarbija. Malta bejn 1958 u 62 kienu timutu, mhix kollha talidomajd, ġifieri kienu timutu uffiċjali ma' 800 fis-sena tfal.
bej stillbirths, bej neonatal deaths. U nafu kemm minn dawk kienu. Minn daw mill-riċerka li għamilt, ġifieri, għax inti d-diagnosis dak iż-żmien kienu tjajdu isma' dawn itkonna problema ġdida, a new killer kienu tjajdula fil-medical health. Il-CGMO meta kienet jirrapporta isma' għandna mwit ġdid, għandna new killer, ikonna daw il-lack of blood vessel formation, ir-rata kibret, ma nafux minn fejn ġejja, kien hemm ħafna taħwit. Dad meta tiġbor dawn l-ammonti kif kienu tiġi klassifikati. Bejn 1957-67 kun konservattiv ma naħat isfel jiena, minn ngħid naħat isfel mir-rapporti ta' Malta, hemm 1500 tfal, 1500 tifel u tifla innoċentament li mietu mingħajr ma jaraw jew ftit raw id-daw talla ġifieri barra. Mela. Il-proportion hija 4:1. Il-proportion l-istatistika mondjali u di anka Malta ġifieri hemm relazzjoni ma' l-istatistika barranija. Ġifieri għal kull 4 mejtin hemm wieħed li twieled diżabbli u baqajja ngħidu kaxkar jgħix. Kemm dom tir-riċerka? More than 9 years. Sewa, ġifieri pratikament teżi ta' dottorat qed ngħidu. Il-ktib tiegħek. Fakarni x'ismu? The Malta Thalidomide Affair. The Malta Thalidomide Affair u wieħed jista' jixtrih. Jista' jixtrih mingħand il-leading booksellers għaw Malta. Li tista' tagħmel biex ittuk daqqatit għax vera nixtieq tik daqqatit. Tina l-link ta' minn fejn wieħed jista' jixtrih online. Għax ħafna drabi li jiġri jkunu qed jisimgħuk tajt. Jista' għaw l-aġenda ġifier nista' nsemmi. Imma l-aħjar tina link għax klik u l-BDL huma l-prinċipali ngħidu. Tajjeb. Mela qalbel qed isegwi tistgħu tmorru fid-deskrizzjoni ta' dan il-podcast u ħassibu URL li ħajwassalkom biex intom tkunu tistgħu tixtru dan il-ktieb li huwa riċerkat ħafna. Mela, lazim ikun tajjeb issa noħdu naqra sfond ta' thalidomide minn fejn ġej. Għax anka l-eruq ta' minn fejn ħasbuh da' thalidomide huma pjuttost drammatiċi u oskuri. Dark ħafna. Mela, tajdilna waħda inti? Il-roots hija fi żmien it-tieni gwerra dinija, World War II, kellek ġixjenzati li kienu Otto Ambros u Henrik Mukter. Daw kienu jaħdmu dak iż-żmien, fi żmien qabel ma beda jisuq Auschwitz sewa. Dak kien hemm kumpanija Ġermanja kien jisimha IG Farben. Di IG Farben kienet kumpanija kbira ġol Ġermanja, jagħmlu jivventaw affarijiet ta' plastics, jagħmlu invenzjonijiet ġodda ġifieri kienu nies xjenzati kbar tifhem. Meta mbagħad daħal dak in-nażiżmu, jidhir in-nażiżmu 1930. 1933 meta ġielet Hitler 1933 mbagħad meta daħal in-nażiżmu IG Farben li kienu imexxu għall-lut sewwa ħafna il-management team kien ludi. Ovvjament Hitler beda joħroġ daw is-subcontracting offers biex iqajjem il-Ġermanja u bdiet il-clean up kif se jeħilsu jisom mill-lut u jkabru l-dik il-nazzjonaliżmu minnaħa tal-Ġermaniżi. Li jagħmlu teknikament natfu dil-kumpanija mill-lut, mill-management ludi u biex huma jkunu jistgħu l-IG Farben jieħdu l-kontratti ta' Hitler ġifieri. Mbagħad daħlu fix-xena ovvjament Otto Ambros u Henrik Mukter li kienu taħt il-komand ta' Mengele, The Angel of Death ġifieri. U daw ovvjament kienu jagħmlu dawk l-atroċitajiet li jagħmlu ġo Auschwitz. Daw kienu ġifieri di production manager u scientists ġifieri li kienu
directly qed jagħmlu Kienu jesperimentaw fuq in-nies, kienu jesperimentaw fuq in-nisa, fuq in-nies diżabbli. Fil-fatt il-Nuremberg trial sabu illi Otto Ambros wetta crimes against humanity, mukter b'xi mod irnexxielu jevadi mill-riċerka li għamilt jien, ħarab mill-Polonja, minn kelli kienu qed ifittxuh għal war crimes, ħarab mill-Polonja, mar il-Ġermanja b'xi mod, konna li ġraw daw l-affarijiet jiena, il-Ġermanja b'xi mod tawh ħbewh, u mbagħad eventwalment kellu li qed jissejjaħ corporate cover meta daħal ma' din il-kumpanija Grunenthal. Grunenthal, yes. U il-Grunenthal fil-fatt kienet il-kumpanija illi żviluppat biex inkunu ċari, dawn huma żewġ xjentisti illi d-dinja kienet taf illi kienu parti mill-fabbrika krudili tan-Nazzizmu. L-Amerikani, ġifieri, l-Amerikani flok daw weħlu 8 snin ħabs, ħarġuhom mar-raba' sena jidilli nofs. L-Otto Ambros, jiena jidirli, mill-riċerka ma forse korreġini. L-Otto Ambros wara 4 snin ħelsu. Liħor irnexxielu minkejja li jidirli tawħ daw 8 snin li għattajt in absenzja ma mill-ġurnata ħabs. Da ħarab il-Ġermanja, ħbewħ, u mbagħad b'xi mod reġa' feċ bħala xjentist ma daw il-Grunenthal. Eżatt, mbagħad inaqdu mal-Grunenthal u l-Grunenthal fimni mukter kien il-managing director. U kienu chairman u managing director daw ġifieri huma, però daw kellhom ġifieri il-biċċa krudili wkoll li hemm l-oħra. Ija li kif ittajt inti wara li għamlu daw l-atroċitajiet kollha u ħelsu mill-ħabs. Tawhom il-patent tat-testing li għamlu ġo Auschwitz. Ġifieri daw ħarġu bil-patent tat-talidomide. Huma għandhom il-patent Ambros u liħor u mukter. Ġifieri inti tajt li il-talidomide ġie żviluppat waqt li kienu għadhom qed joperaw ġewwa Auschwitz. Għax dak iż-żmien kien hemm qabel anzi kien hemm il-World War I kien hemm l-użu ħafna ta' sarin gas, kien jintuża fuq is-soldati. U Hitler ried ovvjament Hitler ried antidote biex is-soldati jiblaw dal-gas ikollhom u ġi żviluppata bekk ġi żviluppata t-talidomide ġifieri dak l-iskop tagħha li kontra l-velenu li jistgħu jużaw il-dana. Is-soldati ovvjament fil-kap tal-konċentrament kien jintuża gass ieħor bħal tabor jidilli, tabor ġifieri kien hemm ħafna gases għaddejn. Ovvjament anke fil-World War II kien hemm il-biża' li kun hemm attakk ukoll mill-alleati bl-użu tas-sarin gas. Ġifieri kellha skop kienu tittestjaw fuq Auschwitz biex joħorġu dil-mediċina anke bi skop militari għajmin. Sewa. Mela. Ovvjament, mbagħad imxiet iżjed il-qudiem bekk spiċċat il-Grunenthal u. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plakek switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità. Li jgħinuni nsib dak kolli għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq iss.com.mt. Mela aħna tnajdu li mela kienu daw xjentisti daħlu l-Grunenthal żviluppaw din id-droga li eventwalment anka spiċċat għand il-mabit jekk kkawżatlek din il-ħsara, nafu li din marret mad-dinja kollha din id-droga. 50 countries. 50 countries, bl-eċċezzjoni jidher li korreġini tal-Amerika. L-Amerika l-FDA iddeċidiet illi topponi illi tidħol din il-mediċina. Kienet opponiet, kien hemm Francis Kelsey hemmhekk, però xorta kellhom problema kbira l-Amerika. Evitaw li tkun problema kbar għax huma l-Amerika kienu kienu applikaw għal licensing il-Merrill Lynch. Sewa. Merrill Richardson applikaw għal licensing ġo l-Amerika. U hemmhekk il-parti mit-trial ituhom li jistgħu jagħtu sampling lil medical investigators, appointed medical investigators. U daw leħqu xerdu qabel ma ħadu kienu ħajjappuntaw għal-liċenzja. 2 million samples ġo l-Amerika. Di ma tantx tissemma. Ġifieri imwiet
Imwiet u tal-Edomiders hemm ġol Amerika, infatti għadhom jiġġieldu sal-lum il-ġurnata. U Malta meta daħlet? Malta daħlet l-Ingliżi f'1957 kellhom il-franchise agreement distillers, pero aħna mbagħad kien għandna każijiet Malta peress li seqgħu tal-Edomiders kellhom missierhom jaħdem mal-Forzi Armati Ingliżi jew mal-Armi, daw kienu stazzjonati l-Ingilterra stazzjonati l-Ġermanja u mill-Ġermanja li kienet daħlet fil-56 qabel kien hemm il-distribution kienu ġabu l-pilloli minn hemmhekk. Malta daħlet mhux mill-Grunenthal, il-Grunenthal kienet bih lill-distributor li jismu Distillers, eżatt. Li jagħtu wkoll kienu tal-Johnnie Walker. U daw kellhom id-dritt illi xerdu jew bjaw tal-Edomide l-Ingilterra, Malta u probabbilment territorju oħra. Kienu ħadu franchise agreement, il-Ġermaniżi firmawlhom a list of specified countries li setgħu jbigħuhom, però Malta ma kienx fil-lista, distillers ġifieri xorta daħluha Malta. Dak iż-żmien, ovvjament illum il-ġurnata biex droga tidħol fis-suq Malti hemm ħafna proċeduri, ħafna burokrazija. Ġifieri illum il-ġurnata hija differenti immens minn dak iż-żmien. Tista' tingħara spjega ta' kemm kienet stringenti, min kienet jara jekk droga hija tajba għal-poplu jew le? Li għanna bil-miktub, li għanna bil-miktub hemm id-debate fil-1962, meta kien hemm qabel tal-Edomide debate f'September 62, fejn Mintoff jgħid ġifieri għax daħlet Mintoff għamel fil-gvern bejn il-55 u l-58. Bat sakemm hemm ir-riżenja. Mintoff jgħid illi daħlet it-tal-Edomide Malta għax kienu ġew jispjegaw ġifieri l-medical ġejja minn fabbrika serja di għal-Grunenthal li tiegħi ġifieri. Il-Grunenthal ġietu kelmet il-Mintoff. Ġew tru l-Ingliżi distillers, imma l-prodott kien il-licensing il-Ġermaniżi kienu u ma kellhom il-franchise agreement. U Mintoff qed jispjega għalfejn daħlet. U ma Mintoff id-direzzjoni tiegħu kien dak iż-żminijiet illi kellu obsession li Malta tkun in pari passu mal-pajjiżi l-oħra Ewropej, ġifieri fejn jidħlu l-użu ta' mediċina, avvanzi xjentifiċi, tifhem, kellu di l-obsession ngħidu. Ngħidu hekk toħodha mill-aspett outer ġifieri mhix tgħid fuq dal-każ li tkun avvanzat ma' pajjiżi oħra ma fiha xejn ħażin. Il-baq kif poġġewhom lil Maltin ifhimni perswadewhom li l-fabbrika tant hija serja illi dal-prodott jista' jidħol Malta. Però mbagħad fil-dokumenti tad-distillers isemmu kif daħlet Malta wkoll, isemmu illi daħlet Malta mill-fatt illi l-Ingliżi they enjoy Commonwealth rights, export rights, u peress li Malta hija Commonwealth country allura huma kellhom il-barka ngħidu hekk mondjali li setgħu jidaħlu dal-prodotti. Però dak iż-żmien ma kienx hemm xi tip ta' awtorità li tistudja din il-mediċina x'tagħmel. Le, fimni, Malta intużat meta daħlet it-Thalidomide l-iskop tagħha ġifieri l-ewwel nett huma distillers sektar anke distribution li jagħmlu fil-pajjiżi Commonwealth u fl-Awstralja. Dejjem jattakkaw il-befej bijaw il-population tagħhom huma l-isptarijiet li żjed għax hemmhekk ovvjament l-isptarijiet ħajkollok il-massa tan-nies u allura hekk tbih l-isptar inti għandek garanzija ta' sales u kollox. Dik kienet ġifieri il-dana, però huma l-Ingliżi riedu il-records juru li bej il-58-61 Malta ntużat pala Overseas Test Center tat Thalidomide. Ġifieri, u l-records juru illi l-iskop id-distillers riedu
to establish, ngħidilek kif kitbu huma, to establish any tangible differences between those arising in Malta to those arising in the UK. Ġifieri, jekk qed joħroġ xi ħaġa minn daw it-testing fuq in-nisa Maltin fl-isptar Salluqa jirrapportawhom. Nafu x'ikkonkludaw? Ifimni li hemm fir-rapport li hemm ifimni dawn huma missa joħorġu fil-beraħ ġifieri. Però għamilt ir-riċerka forsi li hemm il-prodotti tal-imwiet ġifieri il-mwiet hija rekordjati hu. Imma bejn 58 u 61, ġifieri huma diġà kellhom xi dubji illi dit thalidomide jista' jkun qed tagħmel xi ħsara. Fimni le mhix kienet sa 61 ma kienitx li kien hemm ftit li semmejna tal-Ġermanja tal-56 meta fil-fabbrika kienu hemm l-ommijiet li kienu ħajkunu pregnant. Le, mela, all right. Hemmhekk kienet ir-red flag imma. Nipprova noħolqu timeline għax qed insemmu ħafna dati u ħafna ċirkostanzi. Mela, fil-56 kien hemm l-ewwel red flag inti qed issejħela meta kien hemm xi impjegati li kienu jaħdmu ġewwa l-fabbrika tal-Grunenthal illi daw waqt li kienu fuq il-post tax-xogħol minħabba l-morning sickness tawhom minn din it-thalidomide u l-konsegwenza kienet li ħafna mit-tfal tagħhom ħarġu diżabbli. ħarġu b'diżabilità. Però il-Grunenthal din ħaġa ignorata. Għalulhom it was an act of God, għalulhom ġifieri. It was an act of God. Ġifieri daw m'hemm xejn, m'għandax taqsam xejn ma' drag, ġifieri dik kienet l-ewwel darba. Red flag qawwija. Dik kienet 1956. 1956 dik. Issa bejn 58 u 61 Malta kienet qed tintuża u inti qed tintuża bħala test center. Test center, yes. Jiġifieri qed jaraw x'effetti għandha dit-thalidomide. Eżatt. Mela. Jidħlu hemmhekk sar it-testing ġifieri u biex jaraw l-effetti importanti wkoll niftakru li bejn 58 u 61 għax imbagħad għall-gvern fin-1962 frar. Jgħidulu frar l-iswed għaw Malta. U veru kien is-swed ġifieri. Bej 58 u 61 aħna laqas kellna gvern hawn Malta, ġifieri ma kenniex la parlament xejn, ġifieri kellek suspended constitution, ġifieri l-Ingliżi kienu jiddominaw kollox. Sa ma ġiet il-Blood Commission, però sakemm ġiet il-Blood Commission. Bejn 58 u 61. Kien hemm xi suspetti nafu mill-evidenza li rajt. Forsi xi affarijiet li kienu tobba l-xulxin, ma nafx eżatt inti l-dokumenti kellek aċċess għalihom. Bejn 58 u 61. Kien hemm jiena kelli aċċess għall-OPM files, daw qegħdin l-arkivi. Il-health files tal-OPM ġifieri u tal-medical li kien hemm il-komunikazzjoni li kienet għaddejja bejn il-medical department u l-ċivil u l-attorney general. Daw importanti ħafna. Fil-59 tiġa kien hemm mitra qawwija ħafna mit-Chief Governmental Officer li dak iż-żmien kien il-Professur Jose Gallia fejn qed jibgħat lill-Attorney General li tikollhom ħafna każijiet toxic cases kienu jgħidulhom toxic cases, kienu tkollhom ħafna każijiet ta' mwiet, tifhem, it-tinkwetom ġifieri di u jridu jagħmlu xi ħaġa fil-liġi biex ibidlu l-liġi. Dik kien hemm dak iż-żmien. Minn fejn kienu jaħsbu li ġejjin daw toxic cases? Toxic cases kien hemm imma dak iż-żmien biex min jitismana jifhem sew. Dak iż-żmien kien hemm qabel il-58 kien hemm dawk li jsejħu l-barbiturates sewwa wkoll. Dak kienu tip ta' klassifikazzjoni ta' mediċina oħra li kienu ġifieri kien hemm imbagħad sabu fil-58 illi kienu joħolqu anke mwiet mhix mankamenti ġifieri bħal thalidomide. U din l-ittra kienet għall-barbiturates jew? Il-barbiturates li kienet kien hemm imma inti titqis li dak iż-żmien diġà kien hemm it-thalidomide għaddejja għax it-thalidomide was an alternative to barbiturates. Importanti di. Ġifieri kienet waħda jsek ħatibda taqqas minn waħda biex iżid fuq l-oħra. Ġifieri l-toxic cases ngħidu hekk li kellhom. Tifeksew l-implikazzjoni tiegħek jew dak li inti
forsi qed tissuspetta huwa li daw it-toxic cases kienu wkoll jinkludu talidomide. Jista' jagħti il-każ li kien hemm dak iż-żmien ukoll, yes, mela. Sewa, però Però mill-importanti mhix dik kienet mill-ittra tas-CGMO kienet l-importanti. Illi tant kemm ikun hemm imwiet, ittifhem, toxic cases, l-liġijiet dak iż-żmien kif kienu ma kienux adegwati għax kienu jidħlu ħafna mediċini ġodda. Fosthom it-talidomide, ittifhem? Allura rridu l-liġijiet jabdejtjawhom biex ikunu ngħidu hekk moderni, online, ma' żminijiet. Tafx tip ta' bidliet rridu? Yes, rridu per każu l-tip ta' labeling ma kien hemmx fl-isptarijiet. Kienu qasmu per każu jekk jagħtu mediċini għal 3 ijiem kienu jagħtu għal ħafna iktar żmien ġifieri, allura jista' jkollok nies li jkollhom hemm ħafna tixrid ta' mediċina unnumbered without labeling, tifhem li hekk perikoluża, I mean dik against public health security. Innotawha ġifieri u ġabdu l-attenzjoni l-Attorney General biex jibdlu l-liġi, però ma sar xejn kien ġifieri. Ma sar xejn, minn kien hemm din it-talba sa dak il-punt ma kienx hemm azzjoni. Ma sar xejn. Tajjeb, fis-sens ta' qed nifhem. Ħażin, daħna. Dik saret il-problema. Issa fi-61. Problema fuq il-gvern kien, ġifieri. Fi-61 jidher li kien hemm ħafna pajjiżi li ddeċidew waqfu għad tal-talidomide. 61, yes. L-Ingilterra, il-Ġermanja, l-Awstralja. Malta fis-61 ukoll ħadet id-deċiżjoni. Fis-61 imma importanti ħafna, aħna pers li konna Overseas Test Center, da huwa punt importanti ħafna u konna ġifieri nittestjaw. Il-Gvernatur Ingliż dak iż-żmien li kien Guy Grantham da x'għamel da. Fis-61, November 61, ħarġet il-Grunenthal tagħmel l-International Ban. Id-distillers ħarġu xahar wara, December 1961, ma ħarġux flimkien il-bans. Però l-Ingliż, il-Gvernatur x'għamel f'Settembru, ġifieri qabel ma ħarġet il-ban, tant kemm kienu jafu xi jiġri, l-Ingliżi, għaw tidħol il-krudeltà ngħidilha jiena, kemm ma kinux jagħtu każ il-poplu Malti u s-saħħa tal-poplu Malti, l-Ingliżi, il-kolonjalisti sewwa. Fis-September 61 jgħaddi liġi il-Gvernatur kienu jippressaw is-CGMO biex jibdel il-liġi u jdaħħal id-Drug Security Legislation. Il-Gvernatur injora di, imma ħareġ liġi fejn jipproteġi l-Army Medical Doctors. Għallhom intom minnaw il-qoddim minn Settembru biex tiġu fuq il-Medical Register ta' Malta tridu permess speċjali minn għandi. Dik kienet il-mossa. Ġifieri il-kolonjalisti Ingliżi kienu jafu xi jiġri sew. U l-Maltin min kien at the top kien jaf xi jiġri hemm ġew. Imma l-Ingliżi xriedu jaqalaw it-tobba Ingliżi, il-medical officers Ingliżi, minn fuq Medical Register ta' Malta biex jiġu under Her Majesty. U under Her Majesty, jekk il-Maltin ikunu jridu jfittxuhom, ma jistgħux jfittxuhom. Ikollhom immunità. Ikollhom l-immunità. Issa diħol qod. Mela, okej, ħasasek xi mistoqsijiet. Għalfej, ġiri, huma rridu jippersistu li jagħtu dit-talidomide? U jekk iva? Min jippersisti ġifieri? Ġiri, dan il-Gvernatur li qed issemmi li jagħmel ċaqlaq daw il-biċċiet kollha biex il-tobba Ingliżi jkunu immuni mill-prosekuzzjoni. Dan qed jippersisti li it-talidomide tibqa' tingħata? Le. Mela għalfejn għamilha, bliema għan. Imma inti għandek tittifhem daqsxejn l-istorja dak iż-żmien. Inti l-Maltin dak iż-żmien fis-61 meta mbagħad daħlet il-Blood Constitution, ġifieri hemmhekk daħla l-ewwel darba. Il-Bill of Rights Malta, l-ewwel darba daħal fil-Blood Constitution. Issa, f'dak il-perjodu inti l-Ingliżi xriedu joħolqu jisu ċertu cut-off. Emmek, il-logħba kienet jħolqu ċertu cut-off.
biex huma litigations mijiet aħna tnajdu jien li sibtien biss daw għax imbagħad għandek l-isptarijiet Ingliżi, min jafx kien hemm fuq l-isptarijiet Ingliżi tal-Ingliżi. Però ngħidu fuq il-Maltin għax aħna l-Maltin ġifieri demna sewwa. Il-ħażin ukoll tali sar fl-Ingliżi ġifieri, imma ħan nikkonċentraw fuq Malta. U rrid jaqta' jagħmel cut-off biex il-litigej aħna ġifieri saw l-Ingliżi, issa intom minn hawn issa ħajkolkom il-gvern ġdid, waraw kif se tisħallihom waħedhom, il-gvernatur telaqhom waħedhom. Issa l-Maltin hawnhekk ġew darhom mal-ħajt. Meta tela il-gvern fis-sistema. Ħanamel sommarju għalli għax forsi jista' jkun mhux kulħadd fehem eżatt. Yes. Il-timeline, ma forsi tapprezza iktar minni, li hemm ħafna dati u ħafna partiċelli żgħar ta' din l-istorja. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Fis-61 il-Ġermanja u l-Ingilterra u il-distillers u il-Grunenthal li kienu il-kumpaniji li qed nitkellmu dwarhom għamlu din il-ban. F'anticipazzjoni għal dik il-ban, il-gvernatur Ingliż f'Malta iddeċieda isma' jiena naf li ġejja dil-ban. ħanamel din il-leġislazzjoni, din il-bill, ħalli tobba Ingliżi jekk wara li toħroġ din il-ban il-Maltin jiddeċidu ma jena ħarrek hawnhekk. L-Ingliżi jew il-Malti. Eżatt. Iddeċidew li jitfa'hom taħt il-bandiera Ingliża biex ngħidu hekk. Allura inti ma tistax tħarrikhom il-dawn it-tobba, ġabhom imuni mill-prosekuzzjoni. Jagħmlu x'għamlu ġifieri għal xejn. Ma tistax tħarrikhom. Sewwa. Alright, mela dik fimni għaw kol. Iżda fil-61, x'deċiżjonijiet ħadna aħna bħala pajjiż. La darba sirna nafu li kien hemm daw il-bands madwar id-dinja. Malta wkoll waqafna ikollna talidomide u f'moħħi tweġiba bil-forsi tkun le għax inti wara. Eżatt. Wara 64 kont pregnant ommi bija u hawnhekk aħna ifhimni dak l-4 snin il-fatt li konna bla parlament jiena għalija kienet komplitta għaddi l-babbulijata kollha u dal-iskandlu kollu, għax inti mbagħad għandek il-gvern li tela fil-1962. Għandek kif qal Borċolovic ġifieri fil-fawissu tan-1962, inti għandek u tela George Borċolovic tela fi frar tan-1962. Jekk tara l-komunikazzjoni tal-OPM bejn February 1962 sa August 1962, għandek il-sensiela ta' itri mis-CGMO, meta ħadbidlu dik il-liġi. Inna nibbuttawa minn 1959 biex ikun hemm public health security, meta ħadbidluha u l-Attorney General jgħidlu għax inna badna b'xi arbiters case. Liħor ta' ċivil jitfaħħa ara xiet jgħid liħu, ping pong, I mean. Għalfejn ma bidluix, l-inċentiv kien għax kienu għazzarin, kienu dizorganizzati, kienu mixtrija, xini il-raġuni mill-istorja tħalt fija sew ġiviri d-9 snin u tħalt mux tal-li ġiviri l-istorja nifisajn, tħalt ukoll fuq l-individwi xamlu mamlux. Mbagħad dik hija xi ħaġa oħra periferali imma dika mbagħad torbot dak huwa partu tal-ktieb tiegħi ġifieri. Inti għandek l-Ingliżi meta għamlu dik il-move skandaluża ngħidilha jiena, tefgħu problema aktar fuq il-Maltin. Għax daw ġifieri li qalu isma' aħna t-tobba tagħna meħlusin, aħna għandna l-British Standards, hawnhekk kellhom jaddottaw fuq il-British Standards ukoll. Kien hemm tobba madwar id-dinja li ġew mħarkin huma bħala tobba. Kien hemm tobba li tawa lin-nisa tagħhom li tant kemm ma kinux jafu, anke mhix eskluża Malta. Għax f'moħħi qed ngħid. F'moħħi qed ngħid. Kienu medical investigators huma stess. Kien hemm minta, hemm ħafna każijiet ġifieri l-Kanada u pajjiżi oħra anke l-Awstralja fejn. Tant ma kinux jafu kemm ma kinux jafu t-tobba kienu jtu għan-nisa tagħhom għad-dardiru twildulhom tfal diżabbli ġifieri.
huma responsabbli fil-fema tiegħi billi nista' nara hekk il-Grunenthal u d-distillery. U eventualment l-Istat Malti sa naraw għalfejn. It-tobba essenzjalment jekk daw ma kinux jafu x'qed jagħtu. Jekk daw qalulhom isma' din hija kimika jew hija mediċina li hija. It-tobba nqabdu f'morsa. Ngħidu hekk, ġifieri għax inti it-tort tal-gvern għax meta mbagħad kellmu mbagħad naslu għaliha wkoll ta' debate. Hemmhekk kellhom jiġbruha, infatti l-Awstralja ġebruha 3 months after international ban, 3 months. U tajċ kemm għajruhom l-Awstralja, għalulhom you are late. Għaxdamu 3 xhur biex jiġbruha. Għaxdamu 3 xhur tajċ kemm għajruhom hemm ġel-gvern. Il-Kanada minn għalija damu daqsxejn iżjed, minn għalija 5 months il-Kanada. U aħna domna. Aħna xejn, ġifieri laqas inġabru. Ma nġabrux. Kien hemm xi tentattivi żgħar, daqsxejn kosmetiċi. Imma il-Ministru tas-Saħħa qal illi ħankomplu nagħmlu testing u jekk nara li hemm bżonn ngħid il-gvernatur. F'imkun test qara di. X'inhu? F'imkun test qara. Fis-62 fid-debate. Fid-dibattitu. Ma dak id-dibattitu huwa pjuttost kruċjali biex wieħed jifhem. Eżatt. Politikament kif ġestejnija din il-problema, din is-sitwazzjoni. Mela, kien hemm dan id-dibattitu, il-fulkru tad-dibattitu x'kien fil-Parlament? Il-fulkru kien illi tant kemm ridu il-politiċi they treat it as business as usual. Ma kienx fl-interess. Mela fejn kienu qed jiddiskutuha they wanted to treat it as business. Għamet kombinazzjoni għax qajjima minn tof. Il-diskussjoni kien hemm food and drugs bill, kien għaddej il-food and drugs bill dak iż-żmien. U kienu titkellmu fuq il-ħalib tal-baqra u l-butir, l-lactic acid, u minn tof għamel intervent meta kien għaddej il-bil, ġifieri tiddiskutu l-bil, xi second reading kien. Għallhom isma' għallhom jien ħsibtkom ħatiġu għaw u ġibu il-bil tat-talidomide. Għallhom mhix dana, għallhom jekk il-lactic acid tal-butir importanti. Aħna naqblu magħha di u mexxu. Allora memma affarijiet iżjed urġenti minn tofu. I mean, għandek daw il-problemi kollha ġieħa titkellem fuq il-lactic. Dik ċaġa li Malta kollha kienet taf li l-problema le evidentement le għax kieku ma kienx toħodha. Imma il-politiċi tagħna fin-1962 kienu jafu. Kienet diskussa open fil-Parlament, tant kemm kienet diskussa li meta tkellem Batmintoff, Herbert Ganado kien għamel intervent u għal jien naqbel xiet jgħid Mintoff fil-1962. Għallhom jekk intom ħadkomplu għaddejjin bit-testing, araw li ġibu ġifieri tkunu konformi ma ta' barra. U mhix naqbdu nkomplu nagħmlu testing hekk ġifieri, tifhem? Mela, alright, ġifieri kien hemm riski. Sekondu waħda, kien hemm żewġ modi qisu qed nifhem illi din it-talidomide kienet tiġi applikata. Kien hemm dan it-test center, però mbagħad kien hemm ukoll il-konsum tal-popolazzjoni ġenerali. Sewa, issa, dwar il-konsum tal-popolazzjoni ġenerali, xort u kol maħadni azzjoni fuq għadik. Le. Kella suppost nġbruhom l-spiżeriji, imma ma saritx. U kellna wkoll it-test center. Mela, Ganado qal. Isma' jena naqbel ma' Mintoff għandna bżonn nitkellmu fuq dit-talidomide. Kienu jafu ġvida bejnietom kienu jafu li t-talidomide qed joqtol it-trabi. Ganado kien il-legal advisor tal-Medical Officers Union. Kien ġewwa da. Kien jaf. Il-problemi x'kienu? Kien jaf. Mal-Medical Officers Union, mbagħad kien ħareġ minn hemm biex seta' jikkontesta l-elezzjoni. Itħassib ta' Mintoff kien fuq daw it-test centers? Itħassib ta' Mintoff il-problema għallhom le, għallhom aħna ma rridux tfal jitwildu mingħajr idejn u mingħajr saqajn bħalma tiġru fil-Ġermanja, beda tiġi figuri. U x'ridhom jagħmlu ma' Mintoff rid għallhom iġbru drugs kollha li hemm in circulation, once li jkunu għandkom destroy everything. U Mintoff mar pass oltre, anzi għallhom tridu tagħmlu liġi għat-talidomide speċifikament biex min jagħmel default, ġifi xatt mill-ispiżeriji jew xatt mit-tobba jagħmel jaqbes il-limit minn awlaw imur il-ħabs. Ovvjament, Mintoff kien l-oppożizzjoni. Mintoff kien fl-oppożizzjoni. Il-gvern x'qallu? Il-gvern ħa attitudni kriptik, la ta' fekkux ħaj ġifiru l-qas ta' fekkux mejjet,
Għax li qal Paolo Borcholovir dak iż-żmien qallhom Li jiġi hu George. George li kien il-Ministru tas-Saħħa. Flok qabatu azzjoni bħalma qal Mintoff bħalma għamlu il-Kanada u l-Awstralja u pajjiżi. Qal isma' jiena x'qal bil-Malti eżatt, disgrazzi għandna biżejjed, ġifieri, disgrazzi għal-mejtejn qed jgħidha, disgrazzi għandna biżejjed hekk nistgħu nifrankaw xi ftit oġbijiet jaqblinna. Oġbijiet ġifieri jgħid għaxi kienet taffettu għal-mental impairments ukoll, ġifieri jiġu ngħidu hekk, jiġu bħal meta tajt vegetable state, tifhem? U dik l-unika għalhekk beda jgħid. U l-gvern dik kien l-unika ħaġa li qal? Le, kien hemm id-dibattitu, ġifieri. Imma dwar tal-idomajt. Għal it-tekniċi jgħidu li nistgħu nużawha, nibqgħu nużawha, għal issa il-liġi għal issa m'hemmx għalfejn daħluha, m'hemmx għalfejn, għandna safeguards biżejjed. Beda jgħid li għandna mhix veru, beda jikdeb fil-Parlament dana. X'kien l-inċentiv? L-inċentiv kien ċaru, fimni, dana issa natkellmuha kif inhi. Il-biża kienet. Infatti era kemm beża il-Ministru tas-Saħħa dak iż-żmien. Fin-1962 resqulu, meta resqulu dal-bill Food and Drugs Bill, daħlulu draft fil-bill. Jgħidu la farmakopja hija, ngħidu għal minn ma jafx, farmakopja hija. Il-farmakopja tan-1961, meta faqqat it-thalidomide, ħarġet il-farmakopja. Il-farmakopja hija list of medicines. Pre-1961 li jistgħu jintużaw. After 1961 li jistgħu jintużaw u drugs oħra bħat-thalidomide li are very jew banned dawna jew dangerous drugs, il-listjati. Daħlu ilu fil-Food and Drugs Bill. U il-Ministru tas-Saħħa flok għal dija tajba, għax dik u daħlet hemm dik. Anka t-tobba kien ħajkollhom guideline fuq xi jridu jmexxu. Le, għal di ħażina, ma tistax tidħol issa. Blima raġunament. Ir-raġunament qal li għax baqa jadotta l-farmakopja li kellna ta' xi 40 sena qabel. Għalfejn jażel dik l-għażla. Jien ngħidlek illum ifhimni nikkonferma l-protezzjoni u rrid jipproteġi l-political class u t-tobba u ta' dak iż-żmien u għax intek ma jkollokx il-qafas. Imma t-tobba kienet jitfaħħom fl-inkwiet fil-verità. Ifhimni u li qallhom li t-tobba qallhom isma' qallhom minn hawn il-qudiem qogħdu attenti għax hekk tagħmlu prescription ta' di u tmur xi ħaġa żmerġ, jistgħu fitxukom legalment. Daqalu fin-1962. Ġifier hemmhekk tefalhom il-mantra li t-tobba, tefalhom l-ankra ngħidu hekk. Imma fl-istess ħin li ħan nirrispondi għall-mistoqsija tiegħek. Fl-istess ħin meta inti mhix it-tabdejtja il-liġijiet, inti jekk inti nagħmlu tiqum kas ta' litigation dak iż-żmien. Jekk inti jitla tabib u jitla namlu mod parent, jgħidlu isma' inti tajtni di. Jaqbad imorru l-qorti, jgħidlu jinkelli l-farmakopja ta' 40 sena ilu mhux fuq di mxejt fuq di. U joħroġ minna. Bil-fors joħroġ minna għax inti l-liġijiet mhux updatejati. Sewa. Kif ħadd ixliħ, ġifieri. Il-Ministru tas-Saħħa ta' dak iż-żmien rid iktar u iktar ma jkollokx jagħti guidelines biex forsi jnaqqas mill-imwiet u mill-problemi. Però ma rridx jinforza sa tali punt illi jekk inti tkun ċittadin li ġejt affettwat tista' tħarrek il-dak it-tabib partikolari. Kienet huma bdew jgħidu l-gvern dak iż-żmien illi ħanibqgħu għaddejjin bit-testings u meta nieħdu the fruits from these testings namlu overhaul tal-liġijiet. L-overhaul tal-liġijiet saret fin-1967-68. Ġifieri 61 kienet l-International Bill. Mintoff ma wieġibx li ħares waħda sabiħ tiegħi. Imma l-Awstralja daw waqfuha. L-Ingilterra waqfuha, l-Ġermanja waqfuha. Ma xalfejn ittestjaw iktar. Kien hemm Mintoff, kien hemm Hisler, kien hemm intervent, kien hemm Mowran għamel intervent ukoll kontra għallhom di għax ma neħħejtuhiex fin-1962. Jien Mowran semmejtu fi ktieb, Mowran iltqajt miegħu jiena. Pressjoni kollha, però le baqgħu għaddejjin għax il-biċċa xogħol huma baqgħu jagħmlu testing full mental patients. Mod uffiċjali baqgħu il-pazjenti ta' Mount Carmel. Baqgħu l-pazjenti ta' Mount Carmel għax il-direzzjoni kienet mill-Ingliżi
mid-distilla, xaxaw qiegħda il-parti kruċjali. Daw ridu jbijawha at all costs, I mean. Aħna dak iż-żmien ukoll tinsiex għax titqed kollox fil-kontest tiegħu. Malta kellek il-plans dak iż-żmien, new industries, u jien ngħidlek li kieku kienet mediċina mhix illum, ġifieri l-jum jużaw għall-kanser. Imma parti minn dik ġifi dik xi ħaġa oħra. Kieku damlu mod kienet mediċina tajba dak iż-żmien, jien ngħidlek li kienet anka distillers, kieku kien suċċess, kienu nagħmlu ngħidlek. Il-manifattura u Malta ġifieri. Ġifieri huma għalhekk, ġifieri is-sospett tiegħek huwa qed kummerċjali. Kummerċjali, iva. Il-kummerċjali l-flus huma l-industrija tal-mediċina nafu b'saħħitha ħafna. Ġifieri inti taħseb illi daw il-membri parlamentari dal-Ministru illi ddeċieda jkun kriptiku kellu wkoll f'moħħu illi isma' aħna jaqblilna nkomplu nagħmlu taw it-testijiet għax jekk għadha pitada niskopru li hemm xi mod illi nużaw il-medicina nistaw nimmanifatturaw. Għalaw stess, għal neħdu l-frott tagħha, jista' jkollok frott, ġifieri, frott kommerċjali, Malta New Industries, hawnhekk tinsiex dak iż-żmien kulħadd kien ħlif dockyard, mal-forzi. Qed jispiċċaw ħafna redundancies, ħadd ma jista' jsib xogħol, ġifieri kien hemm dak it-taqlib soċjali, aħna mhux qed ninsew ukoll punt l-aspett ukoll soċjali u l-problemi li kien hemm dak iż-żmien tal-internet u. Ovvjament fis-sfond soċjopolitiku mqalleb ħafna u fis-64 imbagħad ġiet l-indipendenza kif qed tgħid bejn 58 u 62 kien hemm ma kellniex as parlament, ma kellniex kostituzzjoni. Volderi Malta kienet għaddejja minn żmien ta' bidla kbira. Ovvjament f'dak il-kontest ikun diffiċli li wieħed iżomm kontroll ta' dawn l-affarijiet. Tħoss li dan kien tradiment kbir? Iva, tradiment nazzjonali. Tradiment kbir. Skandlu kbir. Jiena meta konti tinsib apparti d-diżabaltajiet ġifieri ħafna batew u l-familji fadew ġifieri kollox. Li mietu, jien għat konti tinsib daw il-mejtin ġifieri fil-annual health reports. Kienet kbira anka għalija ġifieri, meta konti niltaqa' ma' dawk il-mejtin, ġifieri nara biex kienu timutu, lack of blood vessel formation, problemi fil-qalb, ħafna problemi circulation, ma jafux jgħidu, ma jafux x'inhuma minn fejn ġejjin. Tjibatu l-Ingilterra, anka l-Ingilterra fil-1959 kil-Maltin kienu tikkontattjaw mal-Ingliżi ġifieri u tjajdu sma. Għandkom aħna għandna daw il-problemi wkoll. L-Ingliżi kienu l-Ingliżi infatti jagħmlu inquiry, bdew jagħmlu inquiry, public inquiry fil-1959. Jiena nħoss tradiment għax inti jien inħoss illi veru badna aħna bejn ġiex rocks tu ġiġġeblit kbar, ġifieri għandek il-kolonializmu diħel il-Malti, aħna nqbadna bejn daw il-ġiex blatit kbar. Wieħed jafas minnaw l-interessi koloniali, il-Maltin li kienu laqa tal-Ingliżi, il-Maltin li forsi kellhom dik il-viżjoni li ħan niftħu xi ħaġa ġdida, ħan nibdew dak il-ħajja tagħna mill-ġdid. Ħafna problemi, ma rridux jisu, imma dik kienet problema li kellhom l-inqas li setgħu jagħmlu public announcement. Infatti it-tobba Ingliżi meta indunaw biha fin-1961 kienu ħafna tobba kienu timorru għand l-ommijiet, il-mothers li bijawlhom it-thalidomide, ifittxulhom fil-medicine chest, jarawlhom hekk għandhomx tablets u jarmuhomlhom. Akkar kemm riedu ġifieri jgħinuhom. Minn da kollu aħna hawnhekk. Jien ħankun onest, sibt każ wieħed biss. Każ wieħed minn 30. Każ wieħed ta'? Każ wieħed fejn tabib tant kemm ħassu guilty li marant l-om li tajjela di twildet kienet tifla, twildet bedet fil-1961, 61-62, ma ħarġet l-International Ben fil-62, ma twildet fil-62. Fil-61, meta saret dak iż-żmien li ħarġet l-International Ben, imma kienet, pregnant omma, ġifieri laħaq tajjela. Omma twildet ovvjament wara.
Meta sema, wieħed minn 30 ġifieri toħda kemm 3% da ġifieri, kemm kien awtobba dak. Marrant l-lom ħabtela, jajjat xi ġranna, jajjat xi ġranna, ġbiċċa ġranna, ġbiċċa ġbira ġranna. Alla, se twaqqafhom dawk il-pirmi li tajtek għax qed jagħmlulna ħafna ħsara, jitwildu bla jdejn u bla saqajn. U dik ix-xokkjat ruħha dik l-om, u ma tagħtix iżjed, it-tifla kienet twildet diżabilità f'idejha tnejn, qisha simili tiegħi, ġifieri ma fuq ġiex naħat. Mara ħelwa ħafna, ġifieri tqajt magħha jiena għadha hekk mara ta' qalb kbira, ġifieri. Nselmilha minn hawn. Il-fatt huwa illi din mbagħad kellha positive vibes ngħidilha jiena x'dik ibret dit tfajla. Taf x'inhi raġuni mhix bħalna. Anka meta ġifieri tela daw by the way tnamlu l-Arkivi Nazzjonali daw fuq. Ħanitkellmu fuq. Di importanti imma di meta kibret ġifieri dik kienet taf. Tant kemm kienu armati l-ġenituri tagħha ġifieri meta marret kien hemm ġuvni li kien interessat fiha u omma u missiera marru għandu għand il-ġenituri tiegħu għalulhom isma' għalulhom di ġrala hekk di t-tifla tagħna mhix it-tort mhix għax ġejja mill-ġenetika. By the way, thalidomide is not a genetic problem. It's not a genetic. Għallula ħadna l-pillola u ħaddet il-pilloli u għallunna t-tabib. Ġifieri għallu qabżu l-ġenituri tal-ġuvni, għallula lekk il-tifel tagħna kontent biha, aħna kontenti wkoll. Imma nagħlaq hemm il-kapitlu, ġifieri dawax kienu jafu. Ara kemm kien vantaġġ fuq ġenituri il-qdar il-qoddim. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Mela, inti għed kien tabib wieħed minn 30. Wieħed minn 30. Il-bija tat-tobba kienu informati illi il-thalidomide jagħmel deħsara? Fimni, tobba kollha kellhom ir-rivisti dak iż-żmien, The Lancet, British Medical Journal. Kienu jafu. Allora kif kien hemm tabib illi l-ommok xorta ta' thalidomide? Lex, inti il-bicċa xogħol qiegħda li inti li kien fada l-incirculation, ovvjament, b'xi mod jridu jinbiegħu daw ġifieri, issa kkaltuhom ma xi ħaġa ma nafx kif kienu jagħmluhom dak iż-żmien, imma jekk għandek pilloli li tittoħroġhom bil-fors. Tifhem, jien naf ġib bniedem anzjan nagħmlu mod mhix tqil. Tifhem mhix pregnant tajmin tajlu isma' għandha ansjetà baqgħu tuhom għajmin u ommi ġifieri kienet kien responsabbli ħafna da tabib. Kelli kas 18 years old ma ngħidilek żgħira. Meta kont se niżżewweġ l-ewwel darba, hija il-futura mara li kelli dak iż-żmien aw kienet se tkun mara tiegħi. Talbitni iva, talbitni mun nagħmel check-up u tant ma kontx naf dak iż-żmien ġifieri jekk iġdix ġenetika, ma konna nafu xejn aħna ġifieri. La dak ġenetika. Le konna nafu thalidomide, ma konniex nafu li jekk ma kienx ereditarja. Kont talbitni, kont mort infittex, mort infittex lilu lil dat tabib. Ma kienx jaħdem dakinhar u rid naqtaħħa u mort għand tabib ieħor. Niftakar kien iċċekkjani għalli le għalli mur għalli kontatlu li ommi ħadet pillola tad-dardir, insomma kienu jgħidula għalli le għalli mur għalli dik mhix ġenetika. U xorta kellek fiduċa fih dak it-tabib wara li. Le, jien hemmhekk waħħalt f'moħħi. Ġifieri, li kieku dak it-tabib għalli di ereditarja, jien ngħid ma ħajti mitlufa mela. Ħajti spiċċat. Ġifieri jien bdejt. B'nota ħażina, mħabba t-tort tal-manufacturers u mħabba t-tort tal-gvern. Dak iż-żmien. Dik kieku smajt minn dat tabib. Jgħidli inti di kienet kwistjoni, di hija kwistjoni ereditarja, ġifieri ikollok it-tfal ħajjiġu diżabbli.
Jien kont lest li mmur infittex dak it-tabib u nagħmel waħda minn tiegħi ġifieri. Hija kont immur nagħmilha yes. Kelli 17 years. Yes. Kont wasalt f'dik is-sitwazzjoni ġifieri. Hija xokkanti illi tabib li jaf li tagħmel ħsara fid-nisa tqal lil mara ma jsaqsix. Bint it-tielix, għax li s-sakwa mistafi li tqila. Childbearing age, 28 years old. Għandek mara childbearing age u d-dimek 28 years old. Ma s-saqsijiex jekk inti xtqila għal-menu. Nittama li qed issibu din il-konverzazzjoni informattiva. Qabel ma nkompli għaw numru ta' kumparji bħalma tafu illi jgħinuna biex aħna nkomplu waslulkom dan ix-xogħol tagħna. Dawn huma il-Browns, il-ISS, grazzi l-Maple, l-Alberta, nirringrazzja l-Garmin, Stretta, kif ukoll personalfinance.com, grazzi l-Derek Meets, kif ukoll Business Labs, issa se nkomplu jien u Anatol Baldacchino bl-istorja ta' talidomide. Mela, tkellimna fuq il-politika, tkellimna fuq it-tobba, tkellimna fuq naqra fuq il-mamma tiegħek. Però għala fuq il-mamma tiegħek nistgħu nsiru nafu iktar. La darba kellha din is-sitwazzjoni kif ġestita. Kienet ħadita bi kbir ommi u ġifieri fis-sens li mbagħad fimni fit-tabib ġifieri kienet marret għandu terġa' ġifieri ovvjament tissikkaħ u xini u di għajli tini eżatt il-pakket tagħha u ovvjament da jdurela minn u jdurela minn. Li Alla sma li ta' Alla mur għamel tarbija oħra, Alla u tagħtix każ Alla da bħal speċi tfaħħalem u mur għamel tarbija oħra. Dik kienet ħafna sintonoma. Anka aktar għal-Ġermanja u ħafna pajjiżi oħra. Komu jgħidulhom hekk. Iktar jinteressani il-mamma tiegħek x'qaltlu? Jew kif ħadita? Fimni kienet irrabjat miegħu u ġifieri kienet qalt li ġifieri marret tissikkaħ u ġifieri ma fimni. Imma la darba tissikka tabib dak iż-żmien fimni. It's not a joke. Ġifieri da tabib. Ara għandek tabib u assis dak iż-żmien fis-60s itngħidu. Sawa. U l-isptar, il-management tal-isptar. Biċċa waħda daw ġifieri. Missa tmur tiġġieled ma' assis fis-60s, jom tiġġieled ma' tabib fil-1960s. Unimaginable ġifieri, imma ommi marret, affrontatu. Infatti imbagħad li ġara, ovvjament kellha l-ħija, ġifieri veru għamlet tarbija oħra ommi, samat minnu ġifieri. Meta ħija mbagħad jiena jindimita Uħu ma kellux dal problemi, ovvjament. Le ma kellux dal problemi, ma ħadet xejn ommi, jiena kont titnejx mazzijiet tiegħi li kienu ħdej ommi, però one fine day kienet ġurnata xitwija f'xi nofs il-lejl, kien tard ħafna bil-lejl. Anka ngħidha tal-FC għax still kbira ġifieri li nsemmija emotional ħafna. Qabdet il-ħija żgħir, geżritu ġifieri, qabdet il-ħija ieħor kellu xi 8 snin, ġibditu taraġġ u marret kienet il-knisja, marret il-knisja bihom bil-lejl bin-night dress. Sforzi depression li qabada ġifieri, ovvjament di marret il-knisja, ovvjament biex turi ġifieri isma' jiena ma għamilt xejn ħażin, għandi tfal healthy ġifieri, il-mental health problem, li tafawt fuq għad il-problema tal-idomajdu. Ħadd ma jtik resposta ta' xejn, kulħadd ħallik fid-dlam, għax hekk jaqbel. Tħallik fid-dlam, inti ma tistax tkun armat u tiġi tiċċalenġjani, imma tkun taf. Ħadd qajjem xi ħaġa żgur. Ommi ġifieri mbagħad wara l-għada ġew il-pulizija tziti tgħidli għax jiena ovvjament kont sena u xi ħaġa ma niftakarx ġifieri ma rajtix jiena ma tziti tgħidli illi ġew pulizija ġifieri ovvjament daw il-qassisin tant kemm kienu xokkjati raw il-lom bin-night dress ġifieri u fil-knisja fil-knisja tippreżenta lil-ħija bħal speċi isma' jiena x'għamilt lek. Ittifhem tant kemm kienet depressiva u ġifieri għaddejja minn problemi mentali kbar. U l-assissin irrapportaw ġifieri l-każ
U l-għada ċirkondaw id-dar tagħna jisna xi kriminali, kien hemm xi 6 pulizija, dawru l-kantuniera tagħna biex jiġbru l-ommi u jtellawha Mount Carmel Hospital ġifieri. Tellawha dik kienet risposta ġifieri li ħadet ommi. Spiċċat residenti hemmhekk? Tispiċċat għamlet xi 6 xhur hemmhekk ġifieri. Kienu jagħmluhom dak iż-żmien l-shocks f'moħħhom ġifieri. Ommi ma reġgħet lura ġifieri minn dak iż-żmien ġifieri. Isa ħajjita wafqet x'in ħarġet minn hemm mill-isptar ġifieri. Isek bħal meta tajtu. Kif l-ommok intu ukoll. Essenzjalment. Teknikament klifta u l-ommi ġifieri ma baqgħetx, I mean. X'impatt ħallit fuq hekk? Impatt u x'imbagħad tibda tara l-affarijiet u ma xejn. Dak irrabjat jew? Qed jafis li tfuq niftakar. It's emotional. Ibsa fuq. Ibsa, dik il-bicċa ma nistax. Fuck them, u. Il-battew. Dispjaċini għan vera. It is. Umbat kien hemm tarġaw ġifieri dak iż-żmien. Dak iż-żmien kien hemm biċċa oħra mbagħad dak iż-żmien jekk raġel jiġi waħdu jew mara tiġi waħedha jkollha tfal, aħna konna 3 diġà. Kien hemm xi regulation dak iż-żmien illi jekk ir-raġel jiġi waħdu jistgħu jaħduna hawn xi orfiniġi ġifieri jiġbruna. Mbagħad kien iffirmaw x'ismu il-nannu tiegħi biex ma mmorrux hemmhekk, nibqgħu fil-familja. It's very traumatic. F'liema punt iddeċidejt illi. Skużani ġibi. Ma di. Huwa ħafna minn għadejn eżaġerat minn xi għaddejt. Mela. F'liema punt iddeċidejt illi dil-istorja trittinat, dil-istorja rridu nsibu il-verità x'inhi. Li tikkoreġi. Meta kelli xi 10 snin ilu ġifieri meta bdejt infittex xejn qisu fuqi hekk 11 years ago għattienet nikber issa. Rid nagħmel xi ħaġa biex għadni luċidu, għadni attiv, għadni, I mean, ċertu saħħa, I mean. Rrit nara, fimni, mux issa jgħaddi żmien un bat najtu ħanamela, meta ħanamela, jkolli. 11 sena ilu bdejt. 11 sena ilu bdejt. Minn fejn bdejt? Bdejt nara, x'kienu tinkitbu barra, ġifieri ġurnali fuqa biex nipprova nistabbilixxi il-chains, il-distribution chains. Hemmhekk iltqajt ma' ġiex professuri mondjali. Waħda jisimha Julie Parl, professoressa ġo South Africa University, KwaZulu, Natal, u Dr. Ludger Wimmelbacher. Dr. Ludger mill-University of Berlin. Dawn huma it-tnejn tal-lidomiders ġifieri wkoll. Għax ħafna mit-tal-lidomiders mondjali tant kemm kienu dejjem itiżommuha anka pajjiżi oħra, ma aħna hawnhekk ma ħareġ assolutament xejn. Pajjiżi oħra damu wkoll biex bdew joħorġu ċertu riżultati. U daw. U mek doktor. Inti għamilt kuntatt magħhom? Għamilt kuntatt magħhom. Għalfej huma? Għalfej il-daw għażilt li tagħmel kuntatt? Għażbejt insib li kienu fluenti u kienu tikbu ħafna, kellhom ħafna literature. U Julie kienet għamlet riċerka South Africa. South Africa kien kas speċifiku wkoll, kien saru ma kienx distillers gbaw jgħidu li ma bijawiex hemmhekk, kellhom xi każijiet. U Julie kienet ittaqbes għal xi tifel minn hemmhekk li tweled dak iż-żmien mal-Ingliżi biex jirċievi kumpens. Allura kienu għamlu stħarriġ. South Africa. Biex jipprovaw il-distribution channels u kif kienu tjaddu il-networking ta' distribuzzjoni. Biex jipprovaw li da
it-tifel kellu da. U hemmhekk semmit Malta, f'dar rapport ta' South Africa. U flima kuntest semmit Malta? Semmit li kien hemm ċertu testings, kienu isiru ċertu testings hawn Malta hija. Hemmhekk indunaj ġifieri qbatt l-ewwel dan. Li Malta konna għadna qed nittestjaw. Għadna nittestjaw, U meta kellimt il-Ġuli u dak il-professur li ieħor ta' Berlin, x'tallimt iktar? Dwar l-istorja tiegħek. Ludger, imma Ludger mbagħad qisu iktar. Ludger kien ifittex, qed jagħmel ktieb mondjali fuq it-talidomide kif affettwat il-pajjiżi. Ludger kien qalli smana qalli Malta l-uniku pajjiż li ma nafu li kienet tinbih sew. Imma assolutament ma nafu xejn. L-hemm riċerki, u da kienet ifittex. Għalfejn taħseb li Malta kienet din it-tip ta' eċċezzjoni? Li m'hemm xejn? Li m'hemm xejn. Le, baqgħet mistura, ġifieri biex tibqa' moħbija assolutament, ġifieri. Kif irnexxielhom imma? Ifimni l-saħħa politika u Malta ġifieri li ju. U l-politiċi minn huma, minn xi xi magħmula, mhux mill-professjonisti. I mean, ifimni, jekk il-gvern anka llum nistgħu nitkellmu fuq, jekk ma jridx jiddibatti fuq għall-gvern. Aħna nitkellmu podcasts, l-università, law, radios, ma l-gvern irid jibqa' silenzjuż. Għandu raġuni tiegħu għax jibqa' silenzjuż anke llum, I mean. Ovvjament, inti bħal meta għandek każ. Ma llum għalfejn għandu jibqa' silenzjuż. Ħanajlek għaxiex jibqa' silenzjuż. Għax ilu 60 sena l-każ għalhekk qed. Ħanajlek għaxiex jibqa' silenzjuż. Tant kemm hu skandlu kbir da, u mitu tfal u diżabbli u kollox. Ejsa nġiblek eżempju, jisek għandek raġel u mara. Sawa, il-raġel eleba l-mara u mar id-dar. U l-mara qabditu li jagħmel marma mar oħra. U tibda taqlalu kemandu. Sawa, taqlalu kemandu. U raġel jaf li għandha raġun. Jibqa' ċassat li hekk, ma jitkellimx. Jgħidi għandha raġun u ma jitkellimx kelma. Il-gvern qiegħed f'dik is-sitwazzjoni magħna li jaf li tant kemmi għandna raġun li jħossu skomodu li jitkellem. Issa gvern mhix huwa għamilha di, ġifieri saret 60 sena ilha. Ma xorta il-gvern Malti baqa' l-gvern Malti. Jiena tipprova nitfa' li fiż-żarbun tal-politiċi Maltin bħalissa u perswas li hawn politiċi li bħalissa jisimgħuna. Jiena naħseb din opportunità tajba ħafna biex il-politiku isewwi il-żball tal-passat. Li jagħmel xogħlu. Jagħmel xogħlu, jeżew il-żball tal-passat u flok u anzi it would be a platform nuru anka lid-dinja li tnimxu li maturajna m'għadniex magħluqin ġo fejna u għaxek u nuru lid-dinja li veru mxejna l-qudiem. U kellu għamlu affarijiet, ħadu ċertu miżuri, imma ovvjament dik tista' sart mejja l-qudiem. Ħaraslu għal tip ta' miżuri. Mela, wasalna fl-istorja fej inti kont tkellem il-Jennifer, kont tkellem il-Ludger, u Ludger għalli maħna fuq Malta, assolutament maħna fuq xejn, naflu kienet testing center, imma data m'hemm xejn. Inti bad x'għamil, dejt kontribuxi għad data tagħhom, tikteb il-tip tiegħek stess. Beda jitlobni fuq il-marketing, it-tip ta' marketing li kienu jgħalli iċċekkjali, beda jtejni id-dati fejn il-gazzetti, id-dati meta saru reklami ta' talidomide biex ikun jista' jaqqat ir-reklami u jippubblikhom fil-ktib tiegħu, DVDs. Però jiena bdejt insaqsih u nitgħallem minnu dak iż-żmien, ġifieri peress li kien espert. U bdejt insaqsih ċertu mistoqsijiet bħalma tagħmel li intillum lilu ġifieri li kien espert mondjali. U kien hemm mument fejn bdejt ninduna, għall-isma' għalli hemmhekk bdejt ninduna meta beda ngħidu jallimni fil-bidu ċertu affarijiet tekniċi u xiet jiġru x'għamlu l-mejtin u kif. Bdejt għalli kelma li iżjed instigani għax għalli isma' għalli tissaqsini daw mistoqsijiet kollha, għalli inti jekk tittapplika. Għalli applika mal-Ġermanja inti applika u l-Gvern Ġermaniża u l-fond jara l-każ tiegħek u mexxi minn hemm, ġifieri jekk titmexxi mexxi fuqek.
Għaxi xi tissoqsi dal-mistoqsijiet kollha, jgħidulek hekk intix talidomide iva jew le, u tieħu li għandek tieħu mill-Ġermanja. Hekk ħassejt iżjed responsabilità għax fis-sensa tmela xi ġifieri jiena min jaf kemm hawn iżjed daqsi nisa rġiel forsi iżgħar jew ikbar minni li ma jafu assolutament xejn dawna, ġifieri. Laqas jafu li huma talidomiders. Laqas jafu li huma talidomiders, laqas jafu x'ġara fil-pajjiż, laqas jafu x'ġara internazzjonali. L-iskandlu, il-komplessità tal-iskandlu u l-iskala tiegħu. Ma applikajt għal-fond il-Ġermanja? Le, ma applikajtx, le, ma applikajtx. Għalfejn le? Le, ifimni, it's a complex thing, għax inti mbagħad hemm l-Unjoni Ewropea fin-nofs li qalet il-gvernijiet li first you must create your stajt applikajta, ġifieri, imma l-Unjoni Ewropea ta' direzzjoni lill-gvernijiet fil-riżoluzzjoni ta' 2016 xajridu jagħmlu, ġifieri joħolqu skemi huma jopprovaw huma minn huma talidomiders u mbagħad timxi minn hemm. Ġifieri xtaqt ngħidu hekk il-norma kienet li nipperswadi li l-gvern jagħmel din l-iskema. Mela jaqbdu il-biċċa tax-xogħol. U l-gvern ħadin id-direzzjoni kien ħabbar mir-riċerka li sibt kien ħabbar fond ta' 3 miljuni. Sewa? 3 miljuni biex jitqassam mal-vittmi kollha. Naqblu? Ma' survivors, yes. Ma' survivors kollha. Kif proċedit dik l-istorja? Kien ifimni li sar qabel dal-episodju ġifieri il-fatt li konna fis-silenzju da żmien kollu ġifieri il-Ministru tal-Inklużjoni mingħajr ifimni mhix biex noqgħod infaħħar imma li hu tajjeb tittajt li hu tajjeb ġifieri tajjeb għamlet l-apoloġija ġifieri Ministru Giulia Portelli. Il-Gvern Malti uffiċjalment apologizza ħareġ l-apologija fil-Parlament ġifieri fil-Ġulaj 2023. Ħriġnija l-apologija qabel l-Awstralja aħna, ara kemm kien ilhom jafu qabel. Il-Gvern Awstraljan apologizza warajna. Sewa. F'Novembru ta' 23. Però ġifieri għamel biċċa xogħol grandjuża hemm il-Gvern Malti. U ħabbret fil-Parlament li ħatati 3 miljuni for talidomide survivors. Mela, l-apologija meta saret? L-apologija saret July 2023, Ok. U dakinhar tħabbar ukoll dan il-fond? Tħabbar li l-gvern ħajalloka 3 miljuni fil-budget. Applikajt għal dal-fond? Le, il-sistema ma taħdimx li tapplika. Il-sistema taħdem li dak iż-żmien kienu applikaw tiġa 34 alleged kienu, alleged survivors. Ġifieri da Mr. Exit jgħidina sofrejt. Alleged. Qed jallegaw li huma survivors. Qed jallegaw li huma survivors. Il-gvern mbagħad għamel anke mal-association jiena għamilt ukoll assoċjazzjoni Talidomide Survivors Association għandi founding members jgħinuni ġifieri ħafna. U il-gvern ġifieri wasalna biex jagħmel dal-medical board biex jara jekkux veru min applika jekkux talidomide jew le. Kif jasal biex jifhem? Jekk intom talidomide jew le? Le hemm ħafna hemm ċertu algorithms u rridu jaffer l-Ingliżi ġifieri huma speċjalizzati ħafna, però di għall-Maltin għamluha. L-Ingliżi huma ġifieri għandek algoritm ġifieri għandek talidomiders huma komunità li twildu f'specified period ta' żmien ġifieri roughly we are the same age, tifhem? Given a little bit plus or minus, tifhem? Għandek features barra l-perjodu ta' twelid għandek features. Hemm xi testijiet mediċi? Il-medical board kulħadd ikun speċjalizzazzjoni tiegħu. Inti mort qudiem dal-board? Hija mort, yes. U x'inhu l-proċess? Tista' tispjegana? Jittestjaw jgħidulek ġifieri jsaqsuk a set of questions, ikollhom algorithm ġifieri jsaqsuk specified questions meta twelid. Ma tgħidulekx DM pereżempju. Le. M'hemmx dak it-tip ta' testing, għat-talidomide ma jeżistix xi blood test. Mistoqsijiet hemm. Le, hemm mistoqsijiet u jiċċekkjawk medical records.
ġifiri X-rays tijak, ġifiri jaraw kollox ġifiri. U meta mort u dim dal-bord inti? Le, l-bord mbagħad beda da żgur wara l-apoloġija diġà kienu il-proċess beda l-proċess ġifiri. Kien hemm applikaw 34 dak iż-żmien meta kien hemm ta' 3 miljuni, u mbagħad kienu żdiedu meta għamlet l-announcement il-Ministru kienu telgħu xi 46. Nies li applikaw. Li applikaw. Però mbagħad beda il-proċess tal-Medical Board, ġifi daw 46 ridu jagħmluhom jgħidulu pre-assessment, l-ewwel isir pre-assessment, biex tgħaddi mill-ewwel test. Għandek algoritm ġifieri jekk tittgħaddi minn ċertu struttur. Jekk teħel minn da ma tistax tmur fit-tieni wieħed, tittgħaddi mill-ewwel wieħed. Bħal ta' barra ġifieri jien ngħidu hekk, ġifieri kif iffollowjaw l-Ingliżi jien ngħidu hekk fuq dak il-livell ta' pre-assessment u da. U finalment ġifieri beda skatta l-proċess wara s-sajf sa baqa' sejjer jidilli sa xi Ġulaj u August sa Marzu minn għalija kienu lesti, ġifieri jagħmlu xi 7 xhur. Sewa, u issa ħajġu grupp ta' speċjalisti ġifieri biex niftehmu, tifhem? Issa il-kumpens ħajbda jingħata mela jekk il-kumpens ġifieri, kumpens jingħata beda jingħata il-kumpens minn 3 miljuni il-gvern ħadem il-persentaġġi ġifieri u qassam miljun. 1 miljun mhix 3 miljun. Għalli alloka 3 miljuni u qassam miljun biss. Il-miljun tarġa' qasamhom fuq 3 snin, ġifieri il-1 miljun fuq 3 years, għandek 300,000. Però iż-2 miljuni l-oħrajn ġara minnhom. 2 miljuni oħra, ifhimni kien, aħna, d-dispjaċuti għajmin għax la kienu allokati. Ifhimni 3 miljun, il-3 miljun ngħidu hekk. Komparata ma xħadu barra ġifieri. Dik ta' storja, tlifni da xejn, mela. Aħna ngħidu kien hemm 3 miljuni. Allokati. Mbagħad il-gvern qabad miljun u dan il-miljun qasamu ma' daw id-29. Ma' daw id-29 ruħ. Ġifieri kulħadd ingħata biċċa minn dan il-miljun. Skont il-percentage disability. Sewa. Rafli kull wieħed jekk taħodha average jisna ħadna 37,000 each. 37,000 each. Ok. Issa, però l-allokazzjoni ma kienx ta' miljun, kienet ta' 2 miljuni. Ta' 3 miljuni. Allora bis-sosjeta tiegħi hija iż-2 miljuni l-oħrajn. X'sar minnhom? Ħajġu imqasma aktar tard? Le, aħna ma tajn ifimni il-risposta kien hemm anke intervent fil-Parlament xi xarejn ilu mill-Onorevoli Graziella u tal-Partit Nazzjonalista u saqsiet fuq dan mistoqsija parlamentari ġifieri għal xi xina ta' miljun. L-istess mistoqsija li tensaqsija. Li tagħmel inti stess ġifieri kien hemm. U l-Ministru ġifieri tat risposta li ovvjament meta ħadmu ovvjament taċ-ċivil ħadmu bil-persentaġġi u waslu li according to the percentage disability jagħtu 1 million kien ex grazia payment. 37,000 jagħmlu sens għalik? Laqgħa xejn. Fl-Universe. Laqgħa xejn, meta inti tikkonsidra fimni, dawn huma min wasal għaliha ġifieri di tal-percent tal-miljun veru jew ma jafx, jew ma kienx taħdimlu l-calculator dak iż-żmien ġifieri, jew veru ma jafx l-istorja minn xi għaddejna aħna ġifieri. Sewa. Ġifieri m'għandux dak il-fil. Bħalissa dawk iż-2 miljuni nistgħu nagħmluhom salib. Skont il-gvern hija. Ġifieri u intom qed tagħmlu pressjoni biex il-gvern jerġa' jaħseb. Aħna qed nagħmlu pressjoni bħala assoċjazzjoni, fimni l-gvern qal isma' tajnikom grazzja ġifieri DX grazzja ġifieri min jedna di mingħajr ma morna l-qorti u hekk ġifieri tajnikom l-apoloġija, all right. Good, very good, excellent. Tajnikom miljun oħra, ex grazzja, imma issa the buck stops there, ġifieri, ittifhem. Maħna tnajdu bħala assoċjazzjoni l-għawettu 3 miljuni għandhom jingħataw 3 miljuni. U hemm modi nemmnu li jeżistu jekk il-gvern għandu l-willingness ġifieri u hemm modi oħra jħallas
iġġiex miljoni l-oħra ġifieri biex jiġu 3 miljoni. Sessa ġifieri għadu hekk. Jien ifhimni. Meta nikkontrastaw ma' pajjiżi oħrajn? Pajjiżi oħrajn ġifieri. Jien nitkellem ġifieri ma' pajjiżi oħra jitqubina ġifieri. Pereżempju? Hekk jgħidu li l-Ingliżi jgħidu li pekaż l-Ingliżi jgħidu li isma' Malta mhix pajjiż fqir. Ġifieri kieku pajjiż fqir. Nifmuha li jasal biex itikom dik ir-rata ma' pajjiż aħna niftaħru waħda mill-ogħla għandna GDP dejjem bikber. Għandna wieħed mill-pajjiżi. Però meta tikkontrasta ġa saqsik il-mistoqsija. Mal-Ingliżi. Mal-Ingliżi għall-argument. Mal-Ingliżi way off. Għandek l-Ingliżi ħadu l-gvern x'tom xi 300,000 il-wieħed. Kważi 10 darbit iktar minn. 10 binna. Plus lifetime of pension. Somom, barra dak il-kompens ġifieri bħala ammont, u bat itihom kull sena annual payments for. Id-distillers għadek tista' tħarrikhom? Ija, distillers, id-distillers ftaħna negozjati magħhom u anke l-Grunenthal biex. Dawn operaw daw il-kumpanija. Distillers fin-1986 ġiet taken over minn Diageo. Diageo hija l-ikbar kumpanija fid-dinja tal-spirits, Johnny Walker u daw kollha ġifieri. Imma fimni l-kumpanija di ħadet over il-problemi tagħha ġifieri. Diageo xtrat id-distillers. Xtrat id-distillers u ħadet over ġifieri kemm l-assets u l-liabilities tagħha ġifieri. U palissa qed tinnegozjaw ma' Diageo. Palissa fejn wasaltu f'dak in-negozjat? Ftaħna ġifieri n-negozjati biex ikun hemm dat-tip bħal magħmlu ġol Awstralja u l-Ingilterra. Tista' tgħidilna l-komunikazzjoni x'kienet sissa? Ftaħna ġifieri, ovvjament, distillers, peress li qatt ma semgħu xejn rigward Malta jridu jkunu jafu, ovvjament, fil-bidus, until you get those legal grinding process jibda jingrana. It takes some time ġifieri, normali anke aktar l-Ingilterra, ġifieri dawn ma faqqaw subajhom u ġi kollox. Ovvjament iridu jistabbilixxu l-issa ġi stabbilit kemm hemm thalidomiders eżatt approvati mill-gvern. U jibdew ġifieri, ovvjament daw jgħidulna ġifieri isma' this is għax aħna ħadna over dil-kumpanija allura rridu nonoraw bħalma saru pajjiżi oħra ġifieri biex għax aħna tnassumu responsabilità imma this we are doing it on our kif taqbattajt. Għax aħna nistajba. Bħala social responsibility, call it whatever you like. Imma kamlu mal-Awstraljani, insomma, sakemm jibda l-proċess, wieħed hemm taħdidiet ittifhem. Apart il-kumpens. X'tixtieq iżjed mill-Istat Malti? Għax ħadd l-apoloġija? L-Istat Malti ifhimni ħallina bħal meta tajt qasba tixxejjer mar-riħ. Hekk tara l-gvernijiet, tara gvernijiet Ingliżi, ġifieri, Awstraljani, daw kellhom il-Parliamentary Senet tal-Parlament, inquiries, public inquiries, fejn il-gvern mhix talli tom il-kompens, talli qabeż għalihom il-gvern biex jiddiskuti mal-manufacturers. Aħna xejda, bye. Issa aħna tajnikom di, ex grazzjaw, għamilnikom pjaċir, għadda dażbin kollu, għamilnikom pjaċir. Ek tiġi u ex grazzja jminu. Issa raw intom se tagħmlu issa you are big boys now, big girls. Araw kif se tmexxu intom ma ħallina għalina ġifieri. Dik għalija. Fl-opinjoni tiegħek l-istat għandu jgħinkom. Of course. Biex tiftħu din il-kawża ma' distillers biex kawża lej li jgħin. Biex tinnegozjaw magħhom. Anke dik is-sostennu. I mean, all right, inti approvana, ġifieri tiġamel il-gvern għamel pass kbir hemmhekk. Imma inti jkollok il-gvern warajk bħal għamlu barra. Anka mal-Ingliżi, ifimni, da il-gvern Malti m'għandux ikellem il-gvern Ingliż. Isma' mhix intom kontu tokkopawna dak iż-żmien għamiltu distraġi kollha. Jekk il-gvern irid juża il-xtajdlu. Moħħu xi tittaj. L-astuzzja. Hekk irid juża l-astuzzja.
Għandu minn fej. Jaqbat il-gvern Ingliż, ma kenniex dal-axħar il-kawza tal-Kenjani jaw. Meta kienu fil-kolonja u kienu qatlu l-om il-tribu għaw l-Ingliżi u għamu l-Kenjani għallu l-om għamiltu ġustizja x'kienu dawk, Mawrin x'kienu. Nsejċ jisimhom. Minix familjari ma' l-istoria. U marru mbagħad biex Mawri żgur li lex, Mawri ta' New Zealand. Le, kienem kellhom xi tribu il-Kenja. Kienu qatluhom l-Ingliżi u kienu baqgħu jiġru warajhom. Imma baħdaħal il-gvern ġifieri biex jaqbes mal-gvern Ingliż. Ti xi ħaġa simili, hekk aħna kellna daw il-qtil ta' tfal innoċenti. Diżabiltajiet, mhix fi żmien il-kolonja, għax m'għandix jiena bħala Malti ikolli l-gvern warajja jiena imur fuq il-gvern Ingliż, jgħidu sma' sur gvern Ingliż. Issa mhux għax hawn il-Labor u l-Konservattivi, intom kontu dik iż-żmien kolonja, għamiltu hekk, ġara hekk, kollox provat għandna fuq il-black and white, jekk aħna ħanoħorġu miljun. Intom bħalma għamiltu ġo pajjiżkom. Tridu tonoraw lilna u ttuna dak li uħaqna. Minn dak kollu xejn. Ħallejna aħna x'aħna mela aħna xi ġifieri. Fejnu in-national spirit? Fejnu l-interess nazzjonali? X'inhi l-ikbar inġustizzja għalik l-istorja kollha? Inġustizzja kif itnajdu, I mean, apparti il-flus mi se jfejqu xejn. Imma l-inqas il-flus, jekk inti ħadd xi ħaġa, ifhimni. Mhix ħatmur tibbekkja lura, inti dak il-fatt li bbekkjaw lura minn 3 miljuni niżlu għal miljun. Anyway, hemm min jaħsebha jgħidu hija ħadna xi ħaġa, għadna dak iż-żmien kollu. Imma bdaw nek tara l-affari li l-gvern kien responsabbli kellu jdeħem ċabsin mal-manufacturers, il-gvern kellu jonora dak li wieħed. Kellu jonora dak li... Bo dik il-fatt li naqsu l-10 miljuni, jiena personali u anka il-survivor ġifieri, iħoss tiġi insalt. Xi ġifieri, xi jisek id-baxxi inti. Bħal meta tbaxxi l-importanza, xi ġifieri tbaxxi l-importanza. Inti jien nista' nifhem l-apprezzament tal-gvern, ħana ngħidlek għal xiex, għax huma jaħsbu illi diħa tiftaħ mill-aspett tal-inġustizzji, tiftaħ bibien tal-inġustizzji oħrajn, speċjalment mediċi, sewwa. U di kollu l-kwa gvern, mhux il-gvern Malti biss, jibżaw minna. Ittifhem ġifieri, imma we are talking about here 60 years ago da, mhix issa. Ġifieri ġo pajjiżna da jrid jgħaddi 60 sena. U xi ħadd irid iqum bħalma għamilt jiena. Jien għamilt inquiry u għamilt. Dak li suppost għamel il-gvern, dak li suppost li għamel il-gvernijiet, ngħid mhix da suppost li għamlu l-gvernijiet ta' qabel daw, mhix qed ngħidha l-gvern. Sewwa ma sarux. Allura x'issa minni aħna. U għax issa sibna, issa ħarġu, aħna ma stajniex inkunu nafu qabel, daw il-dokumenti tal-OPM, daw taf meta telaw. Taf meta telaw daw l-OPM, 2014. Għandek tama? Għaddi tama hija li nirbħuha hija. I'm cautiously optimistic, yes, nirbħuha di, yes. Meta tajt nirbħuha xi vuol diri? Nirbħuha ġifieri il-verità tirbaħ at the end of the day. Il-verità tirbaħ, il-bon sens jirbaħ, u di tkun rebħa mhix għalina biss. Aħna minn da joħroġ il-ġid, sewwa, jisir talim tajjeb, barra jsir ġustizzja sewwa u ġustizzja tidher li tissir sewwa. Nitalmu mill-iżbalji kif attenti l-ewwel l-importanti tal-passat li ma jiġewx jiġu repetuti, ovvjament għandna ċertu standards illum, imma ovvjament ċertu riski hemm qegħdin sewwa. U nistgħu anke bħala pajjiż nipproġettaw għal-futur ċertu policies, speċjalment fejn jidħlu ċertu mekkaniżmi ta' trasparenza u accountability ġifieri. X'inhi għalik l-ikbar talima minn din l-istorja kollha għalik? Intu għaddej dal-proċess kollu ta' studju, ta' investigazzjoni, ta' konverzazzjonijiet ma' nies li huma survivors. Ovvjament, ħafna perjodi fejn inti qed tirrefletti dwar ħajtek. X'inhu t-talim li slitt? It-talim għalija?
Ifimni nħoss li nbidilt kompletament, ġifieri. Jekk tipparagonani ġifieri 10 snin ilu, ġifieri meta ma kellix l-informazzjoni. Kont bniedem nħossni right, professjonist, imma I mean ma kontx naf min jien eżatt. Dik importanti l-bniedem ikun jaf minnu u hekk ikollu affarijiet speċjalment l-early education ġifieri hekk bekk importanti meta tkun żgħir. Tagħmilhom dawk il-leaders tagħda, tifhem? Min int? Min int? Jiena min jien? Min int? Jiena li Malta nħobba. U għalija veru l-interess nazzjonali jiġi fuq kollox. Jiena però nipprattika. Mhix bil-kliem ġifieri. Għalija ġustizzja soċjali hija il-qofol tas-sisin ta' soċjetà healthy. Mela, isma' għandi xi mistoqsijiet minn il-Patreons tiegħi. Importanti taqsihom. Mela. Il-patruni jistaqsu miġġuba lilkom mill-bib tagħna tal-Browns, partikolarment mis-servizz tal-Gut Health, bħalma tafu il-Gut Health huwa servizz li jien utilizzajt, sibt ħafna benefiċċju minnu u għal daqstant nirrakkomandah lilkom is-segwaċ u l-patruni tiegħi ara tlaqna issa jien u Anatol Baldacchino bil-mistoqsijiet tal-patruni. Ara tlaqna. Matthew jistaqsi. Kif taffettwak minn jum għal jum din il-kondizzjoni? Minn jum għal jum. Ġifieri bħala uġieħ it-taj ġifieri. Uġieħ jista' jkun anke ma nafx. Mentalment, fiżikament. X'inhuma l-effetti? Illum il-ġurnata jew ġifieri minn qabel it-taj ġifieri. Illum tul ħajtek. Tul ħajtek le kellek ifhimni taffettwak u I mean taffettwak għax inti meta tkun żgħir ukoll tkun I mean dik id-diżabilità I mean il-persuni b'diżabilità waħda mill-li jibbagħtu ġifieri ma jridux in ġenerali ġifieri mhix tal-lidomiders biss. Aħna għandna vizzju Malta. Tara xi qabel kienet iżjed illum isa naqset daqsxejn. Ara miskin, ara kemmu miskin fej każu, jaħasra u hekk. Dawk huma daqqet ta' stalletti għal persuni b'diżabilità. Għax inti jsek il-persuna b'diżabilità tbaxxih. Inti da għandu potenzjal. Għandu potenzjal persuna b'diżabilità. Għandu potenzjal daqs kulħadd. Sewwa, daqs kulħadd, hekk mhux iżjed fl-opinjoni tiegħi. Però inti meta ssib persuna ara jaħasra hekk. Hemmhekk tkun itbaxxih sewwa u toħloqlu dik il-xejdulu unnecessary stress ġo fih illi flok jikkonċentra fuq l-affarijiet tajbin li għandhom isiru, titfalu ċertu stress li titliflu. Għaddejt minna anti? Għaddejt minna ġifieri. Kif għalibta? Jiena nħoss illi sirt naf min jien meta sibt da kollu ġifieri, indunajt illi. U f'dak il-punt illi bdejt. Illi mhix jiena I mean jiena ġejtek għax sforz li żbalji ta' ħaddieħor I mean. Tifhem I mean tagħmel differenza bejn it-titwielet u jgħidulek inti għax ġenetiku hekk ma fil-kastana. Inti m'intix għax ġenetiku, inti xi ħadd għamel xi ħaġa ħażina li kienet di droga, sewwa u ġranna li ġranna. Sewwa inti meta tiskopri anki jien għandi survivors ġifieri il-ktieb ir-riċerka iraqduh ħdejn rashom. Iraqduh magħhom. Il-ktieb. Tant kemm daħlu ġifieri I mean sabu il-sosten f'ħajjithom, sabu il-risposti tal-mistoqsijiet li kienu milhom isaqsu żmien twil. Tajb nerġgħu nfakru il-ktieb tistgħu iġibuh mill-ħolqa li aħna ħallulkom fid-deskrizzjoni ta' dan il-podcast. Fakkarni ktib x'ismu? The Malta Thalidomide Affair. The Malta Thalidomide Affair. Irrikorru għand il-BDL, għand l-agenda, jekk ma tux tixtruħ online, u ħassibu għandhom ukoll. Tista' għandna ukoll il-website tagħna Thalidomide Survivors Malta, ġifieri tistgħu jew fuq Facebook, għandna l-Facebook page ukoll
Tistgħu tibatulna fuq Facebook u tistgħu nibatulkom ġifieri wkoll. Tajjeb, aħna ħanitfgħu il-links kollha li inti tibatilna ħanitfgħuhom fid-deskrizzjoni ħalli n-nies fejn jiddeċidu jixtru jsubukom. Mela. Għandna wkoll il-printer. Il-printer huwa best print, ġifieri u hekk tagħmlu komunikazzjoni, forsi jew tkunu tridu żjed minn wieħed. Għandna l-best print ukoll li jista' jirranġaw ġifieri għal-numru. Għal-numru meta jkun hemm xi numru wholesale jew xi ħaġa. Mela, għandek idea kemm effettwat nies madwar id-dinja? Qed jistaqsi Daniel. Bħala 200 l-istatistika kienet 100,000 minn għalija. 100,000 u kien hemm xi over 100,000 żgur ġifieri, però dawk il-figuri kienu ħafna baxxi. Fl-opinjoni tiegħi għandek pegażu bħall-Amerika. L-Amerika jintkellimt magħhom ġifieri, ġiex miljuni samples in circulation. Għandek issa l-Amerika għal-ġieħna, ġifieri fejn jidħlu mwiet u hekk. Sparixxew daw ir-rekords tagħhom. L-Italja wkoll. Jitkellimt mat-Taljani. Italjani hemm ħafna, speċjali fil-upper region. Da kollu x'għalmek dwar id-dinja tal-farmaceutika? Kif? Dwar id-dinja tal-farmaceutika. Tallimt xi ħaġa? Tallimt għax illum il-ġurnata fimni nħossni ngħidu hekk l-ewwel suġġett vast. Però fid-dinja tal-farmaceutika kemm ħafna safeguards illum il-ġurnata, Però tal-idomajtu għadejjem dak fid-dinja ta' xjenza, fid-dinja xjentifika tal-mediċina, tal-idomajtu għandek model fejn ġara kollox ħażin, isma' Ma nerġawx nersqu jew nersqu viċin lem ġifieri, tifhem, huwa constant reminder ġifieri fid-dinja xjentifika. Jidħlu llum il-ġurnata li tallimt għallum il-ġurnata hemm linja veru qed inline bejn dak li hu trasparenti u konfidenzjali. Konfidenzjali min-naħa tal-farmaceutiċi u dawk l-affarijiet li jridu jagħmlu trasparenti. Hemm linja veru rqiqa, hemmhekk irid għatfadal ħafna xogħol internazzjonali xi jsir ġifieri. Mela, Gary jistaqsi kieku tasal biex ikollok laqa mal-gvern, x'tixtieq tgħidlu x'tixtieq li joħroġ minnha? Mal-gvern? Fimni li nitlob laqat mat-top ġifieri, il-gvern sfortunatament issa xi raġunijiet għandhom nistgħu kif semmejna ġifieri hija suġġett m'għandekx għax ma tistax tirbattih ġifieri l-verità hija l-verità ġifieri anke nittama permessi xi għajli. Ma x'tixtieq li joħroġ minnha? Li noħroġ minnha illi il-ġustizzja tittidelli tissiru. Il-ġustizzja titeddi tissir u aħna pekażu bħalissa t-tweġġani ħafna jien d-dibattitu li għaddej fuq l-eutanasja. Għalfej? Weġġani mod, mhux għax ġifieri, misra jidħol fl-aspett tal-eutanasja ġifieri, dak huwa suġġett ieħor. Imma għandek il-gvern bħalissa ġifieri. Qed jiddiskuti, interessa għal national debate. The right to die. Ġifieri dak nistgħu niddiskutuh aħna fuq livell ta' pajjiż ejja niddiskutu. Id-dritt li tmut. Sewwa. Tweġġani lili għax biex id-dritt li għandek biex tmut lesti li nagħmlu debate nazzjonali. Imma fuq it-tfal li mietu sfortunatament fis-sittinijiet għax ma tix titkellem fuqhom dawk. Jien nara konfliġġenti dina, jekk inti titkellem fuq in-nies li għandhom id-dritt li jmutu, għax ma tix titkellem fuq li mietu ukoll li aħna tfal li mietu fis-sittinijiet hawn Malta u ħadd ma tkellem xejn. Jien nara li l-gvern qed ikun selettiv. Ġifieri jista' jressaq temi għad-debate nazzjonali li jixtiequ li jaħseb li forsi qajjem opinjoni pubblika u forsi jintoġob minn ċertu setturi. Imma
li joġbu li ju safe, on comfort zone ngħidlu jiena, ma żanċi comfort zone, għal min irid irmut ġifieri, ma bħala debate il-gvern qed josserva u joħloq l-istrutturi. Imma fuq minn miet ma tiġ tiddiskuti, din hija nara ipokrizija jiena. Meta kien l-aħħar darba li provajt tagħmel kuntatt mal-gvern? Naħseb xi 3 months ago, forsi 3 months. Jekk b'xi mod nista' ngħin niffaċilita, s'intendi kellimna. Nirringrazzjak. Mela, fuq dik in-nota Anatol, nixtieq nirringrazzja lilek. Din hija storja kbira, storja li ovvjament lilek feritek, rajta l-ferita. Xoqqa tiegħi hija li ssib il-ġustizzja li ħaqek li dawn l-affarijiet ma jiġux repetuti. Għal darba grazzi. Grazzi ta' kollox. Nfakkar li l-kom li għet t-siegu, jek t-xu tkunu tafu l-istoria, ovvjament l-istoria fija ħafna dettalji li fuq podcast diffiċli li tidħol fihom kollha, ħafna statistika, ħafna episodji żgħar, ħafna momenti, u għal daqstant jek tridu tkunu tafu iktar dwar din l-istorja konsiderata spettakolari ma mhux dik il-kelma u hija storja drammatika ħafna ma. Irrikorru għand il-BDL, għand l-agenda, morru fil-ħolqa minn fejn intom tistgħu tixtru l-ktib The Malta tal-Edomide Effien. L-awtur huwa Anatol, darba nirringrazzjah, nirringrazzja lilkom tal-li segwejtu u jinnarakom id-darba li jmiss. Grazzi mezz. Mela tlaqna.